Lodwa tajbal kulħat, bonġu kollegi. Bħal daż min sentej, bħala gvern konna bdejna l-ħidma tagħna biex inwettqu l-manifestana Malta flimkien. Dalodu nixtieq illi nimmarka l-prinċipji ewlenin li qegħdin jgwidawna fil-ħidma tagħna. Għax dak li qed iwettqu huwa frott it-twemmin tagħna li rridu dan il-pajjiż jibqa' dejjem miexi il-qoddim. Huwa minnu l-Europa anka l-Mediterran għaddew u jinsabu għaddejjem minn periodu ta' inċertezza u li ta' lip, iżda jien qalbi qawwija ħafna bir-riżultati li qed jikseb pajjiżna. Nibqa' ottimist ħafna dwar il-futur ta' pajjiżna u dan mhuwiex ottimizmu fil ħama huwa ottimizmu li huwa bbażat fuq il-fatti. Għaliex ksibna u se nibqgħu niksbu r-riżultati għal pajjiżna u għal-familji kolla ta' dan il-ġens li aħna tant gburim biħ. Rizultati li nipqaw nixbuħum jekk nipqaw dejjem naħdmu fl-imkien. Għalek, rridu wet u fl-imkien il-manifest Malta fl-imkien. Kruċjali għal dan tibqa l-istabilta min kajja da' kollu il-li għiet madwarna. Dan għvern il-li prof da' stabilta ekonomika. Fuq u dimnet fil-qasam tant importanti tal-enerġija. Tal-gvern li profda u koll stabilta ekonomika. Dak li għamilna ħna fisser li kienem periodi fej li kikum maħadni xil-passi li ħadna l-inflazzjoni kienet kun ma' doppju ta' dak il-li kienet. Għalolna kienu ħallu il-prezz tal-enerġija jizdiet skont su internazjonali. Iżda dak parigri li ma u najt illi kien imnalla li maħadniħx. Għalek, għal kull sena li maħadniħx dak il-parir ħazin illi natalna il-familji għet jifrankaw eluf ta' euro fuq l-kontijiet ta' dawl u tal l Bl-istess bat din is sena daħħalna ftejn fissiħ stabbilta li jati jiva stabilta fuq il-prezzijiet ta' 450 prodott essenziali tal-ikel. Dan unbat um seħ wara li kolna daħħalna u koll roħ fil 15% ikkumparat kumparat mal rrp U fil-wakt illi għamilna dan kollu saħħaħna lajnuna kontra l li tal-ħajja b-mekkanizmu ġdijt li għall ewwel beda biex jgħin li l-dawk li l-aktar vulnerabli imbat din is sena dal-mekkanizmu komplejna in wessuħ. U għaliex dan kollu? Għaliex l-istabilita u serħan il moħħ iġibu il-fiduċja. Dik il-fiduċja mbaħt t-sarraf fit-kabbir ekonomiku. Ullum, ijet f-pozizjoni illi nistanħabbar li muġbis bisp għajna n-reġistraw l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, izda ktar minnek illi l-ġit għet għetjiġi maħluq mit-kabbir ekonomiku ijet jilħak firxa dejjem maktar wiesa tanis. Għammu l għal dak li konna wedna fil-manifest elettorali, għan iċċita dak il-li konna wednemmek, fl ħarsnin il-ġit nazjonali ta' pajizna zdiet mod konsiderevoli u laħak il-medja tal-ġit nazjonali fost il-pajizi tal-Unjoni Ewropea. Issa, qed nimmiraw l-ġit nazjonali rasarras f-pajizna jizbuq u koll il-medja ta' zona euro u l-poplu malti u għawċi i lajxin tijow imtejja. B'dakx konna ujedna fil-manifest elettorali sentajnilu. Figuri tal-Jurosta tissa jindikaw -sena -li ta il sena il-li għaddit ewwel darba fil-istoria ta' pajizna il-ġit nazjonali malti rasar ras għabess il-medja ta' żona zona Euro. għall għal-darba kien wieħed fil-mija aktar aħjar mi zona Euro. Mira oħra. -il il-li l-ħakna f'din il-leġizlatura u li naturalment issa irridu nkomplu nibnu fuqa. Kizba sinifikattiv għan meta uħet għet il fat il-li il sena ilu id-Zona Euro kella ġit per capita il kien weħet u 20% aħjar minn dak ta' pajizna. Fil-manifest malta fl-imkien u għadnaw koll li it-kabbir ekonomiku ta' pajizna kellu il-axha medja ta' 5.5%. Sessa, metta t-nitkelmu għadna fl-ewel senten tal leġizlatura il-medja kienet ta' 6.9%. Jġifiri, kważi 1.5% ola minn dak imwiet. U għalix possibli dan? Possibli għalix bqajna nġibu lej pajizna investiment rekord, u għalix bqajna nġibu rekord, ta' turizmu li' pajizna. Il-weddit e u tal manifest elettorali, mux biss eddin n iżda izda, eddin u baktar saħħa minn dak il-li wedna. Nsemmi l-akbar zieda fi' Children's Allowings, nsemmi u koll l-akbar zidiet fil-pensionijiet. Eddin u koll u il-mizura lotja ta' 10.000 euro fuq medda ta' 10 snin lil-dawk li juma first time buyers u li għandhom self minn bank biex ikunu jistgħu jixtru l-proprjetà tagħhom. U x'għal li mis, hekk kif ukoll wedna fil budget nibdew wet u lotja ta' 1500 euro motija fuq medda ta' tliet snin lil ġenituri l tfal tagħhom jibqgħu jistudjaw full time lilin mill-età obligatorja. Bdejna wet u wkoll bis-saħħa il-programm kbir ta' proġetti ta' spazji miftuħa. Proġetti tal-manifest elettorali bħal dawk ta' San Juan u tal eum għen f'Borm la jinsabu meċin għed tajjeb u l-autorita tal li Madwar il-pajis, Project Green edha taħdem fuq ħamsin proġett. Infetħu u tħabru numru ta' proġetti oħra u l ninsaf pozizjoni illi inħabbar illi edin naħdmu biex medda kbira ta' art ġawaħat ta' art tibdaw koll titgawda minnis. Għed nitkellem fuq u inċita li issa il-lu għal-medda snin twila joperaħ il konsorzju il-li pil-landscaping ta' madwar il-pajis, nistanħabbar il-li il-ħakna ftejn biex dan jibda jitgawda mil-publiku u dan jġifiri jitgawdija mil-publiku ta' din id zona setkun tkun tibda jissir fiz-mifti ċur bis. Bl-istess mot... Mi x koll, jibdew jintużaw partijiet uħra mill-proġett kbiru sabiħ ferm illi jatisir ġawa ta' għali, għetni t-kelmu għawek fu spazji miftuħa, spazji ħodor, spazji ġodda li għumaliteralment 5 minuti il-bot f-distanza ta' għal madwar 12.000 Fej Fejjitħulum bad-deċizjonijiet ambientali ħarisna iż-żon or mill-izvilup dik xi ħaġa li verament ninsab gburi biha u wassigurajna illi darba l dejjem oppost għalli għamel ħadd ieħor ikolli ngħid ir-rumin. Wettaqna wkoll riforma maġġuri oħra li ħafna qalu li ma tistax titwettaq. Ir-riforma fil-chapter 199 tal-liġijiet ta' Malta jiġifieri riforma fis-settur tal-qbiela li waslet biex il-bdiewa ma jibqawx iġu zgumbrati kif kienu għat iġu zgumbrati mel-qrati taħna jisu xejn muxejn. Wemmek dik il-reforma kella zewċanijiet maġġuri l-ewel wieħed il-liħarisna il-bdiewa u għanka fil-flajxin taħħum u t-tini wieħet il-liħarisna u koll il-pajsaċ naturali malti. U dan kollu għadin namluħ biex pajizna maħċ jiddefendi bism id-daqiet u s kbar gbar il internazzjonalment, internazjonalment izda minn flok attakka u inċentiva l-poplu tijaw. Investejna u koll somma rekord f'investimenti kapitali f'dawn is s-sentejn, ewlenin fosto men proġetti infrastrutturali, edukattivi, sportivi, marittimi, soċjali u kifu koll ambientali. U fl-istessħin, gburi illi nil il nilħu il-miri finanzjarji. Għanzi, b'konsistenza, konsistenza morna aħjar mill ħsibna li sem morru. Malta baqatu koll l-imbat vuċi internazjonali b u komplet s-saxħax il-reputazzjoni taħħabħal Bħalissa għanna erġajna l presidenza tal-Kunsil tas sigurta tal-Nazzjonijiet Uniti kif ukoll il presidenza tal-OSCE fejf kull fora ed messaġġ messaċ konsistenti u b'saħħtu favur il-paċi. Fil-waqt li għahna t li il-nibqaw nissalva għwardjaw il-neutralita ta' pajizna. U meta l għadna lanqas wasalna l-nofs din il-leġizlatura komplejna b-reformi il nejtlu ma' importanti sew. Xidma ta' gvern li jiderċar il-li japprezzata mil poplu, poplu li dejjem jistenna aktar uwek andu l l u ekk għandu jkun. Għalek jinkont l-ewel wieħed il-li dejjem il-rekonoċxiet fej stajna u fej nistu. Namlu għahjar. Dan u għagvernu unbat illi ma jibżax Mill-sfidi s-fidi, sfidi diversi, nsemmillu mill-li għal kull-persuna t-reġistra x-xol għanna t-min postijiet ta' x-xol illi irridu jimtlew. Tak fisser u jja realta illi x-teġna personi ta' nazjonalitajiet diversi biex insaħħu il-workforce t-għana, tanu koll ġabċer sfidi mijaw, izda laqqa t-konna, laħna u laqqa sen kunnu indifferenti għal-dawn l-sfidi għalek daħħalna fost uħrajn l-skills passport fil-settur ta' turizmu, għalek ketni nirregolaw bi-standards ġodda il-settur tal-kirjiet rezidenziali, għalek u koll daħħalna regolamenti ġodda għal-min riti opera vetturi il-li il-white plates, għalek koll daħħalna l-ewel darba liġi il-li tirregola bi-saxħan il-temping agencies. U mill-birax, fuq din iġifir il-liġi l-ġdida li daħħalna li tirregola il-temping agencies, tħalna f-periodu wieħor issa daħlet fis-seħħ irreġistraw wieħed u 30 operatur wieħed u 30 temping agency. Jiġifieri jissa l-operaturi għandhom ċans sal-ewwel ta' Ġunju ta' dis-sena sabiex jaġġustaw l-operat tagħhom min mhux se japplika l-liċenzja jaf mal huma l-konsegwenzi. L-istess bħalma ġara għal dak li kienu għedin joperaw fis-settur tal-kostruzzjoni li jażlu li ma japplikawx għal-liċenzja x'għamilna hemmhekk morna fej kienu għet jahdmu u għafnijon. konna ċari minn għabel se l-konsegwenzi u dak il-li li se għal minn ma japplikax u ma temperax ruħu ma liġi. ġara, emma kuk kol ma tetnit s-settur tal-kostruzzjoni jadin u għet u riforma bla preċedent, riforma li jja ambizjuza ħafna, Daħħalna l-licenzjar tal-kontratturi, jemmek minn kejja li kellek ħafna diskors li kien l-għaddej. Għal-snin, t-istatajt ħatt ma' melxej kolna ħna illi daħħalna dan il-reġim tant importanti tal-licenzjar tal-kontratturi fil-settur tal-kostruzzjoni, nemmen fil-kontrollu. Kontroll -kontrol illi irritikum skont il-bżon tal-autoritajiet tana, musten ibżon namlu il-reformi, embarkajna fuq t-istatajt proċess holistiku ta' reformi f'kull settur f'dan il-pajjiż. Dejjem ikollok minnu xettiku, dejjem ikollok xettiċi li jajdu l-ek il-reformi mus set wassalom, jow meta setiġi biex t-trasformum fil prattikan ma jaħdmux. għal dawn xettiċi dejjem weġibt konvenzjoni. Kinem min għal li bil-revoluzjoni konstituzzjonali l-għamilna fil-2020, fejbdilna mod kif jinħatar il-prezident, il-mod kif tinħatar il-ġudikatura, il-mod kif jinħatar kummissarju tal pulizija fost toħrajn il-mod kif jinħatar il-primim ħallef. Kienem min għal, jinsemmi il-reforma l minna fil-ħatra tal-prezident, billi min maġoranza sempliċi s-sajja bizzewċ terzi, kienu għalu li tlaqt min idejk il poter assolut li taħtar il-prezident u setaslu għal krizi kostituzzjonali li l-pajis mus sejrne xilu jikollu kap ta' stat f'dal-axħar tkellimt dwar xemmint li kellom ikunu il-kwalitajiet li jrita ħaddan l-eventuali prezident tal repubblika Jġifiri li kapaċi jaqqat u jġib nazjonali illi jirrifletti l għaw tkun tirrifletti u koll lażliet li għamel il-poplu u prezident illi dejjem ġab jew ġabet il-progress fit-ċentru tal-ħedma tagħha. Dilġima Mirjam Spiteri de Bono tieħu il-ġurament tal-ħatra f'din il-karga tant importanti, għal dan il-pajis nipqanajt il-li għanna għanijiet il-li ċari, Malta izbax, Malta bi kualita taħajja il-li titlan titla il-fuq, suq so taċxol bħaddiema li għandhom il-ħiliet u l-kwalifiċi meħtieġa. aktar persuni li jisiru sidin taħdarum biex inkomplu nibnu fuq dak il b bsaħtu ta' persuni li diġan u ma' homeowners u katina soħdan bat ta' servizzi soċjali li tejn li l-dawk li u ma' liktar vulnerabli fis s-soċetatana. Pajis b'saħtu, pajis b'servizzi ta' s tal-ola li velli, pajis li u dejjem maktar kompetittiv, kompetittif, pajis li u għasigur, ġust, kif u koll inklusif. Setturi ekonomiċi li jahdmu fl-interess tanni, sumu setturi li jahdmu għall-interess taħħom bis pa sostenibbli poplu u negozji li jamlu għazliet li huma ambientalment sostenibli għal għalġit tal ġenerazzjonijiet tal-lum, kifu koll għalġit tal ġenerazzjonijiet futuri, imbat meta fil li ġejjin sħabi se jikunnu u rendikont kont taħidmietom se jibqaw naturalment jikunnu fukati fuq dak li rridu namlu għaktar mill li fuq dak li diġa irnexxin nan għalix għanna pjan li huwa weħed ċar għal dan il-pajjiż. Il-pjan Malta flimkien illi senten ilu l-poplu ta' dan il-pajjiż ta' fiduċja b'tant saħħa. kontajt tajt kelma dakinhar illi jekk niġi misluf il-fiduċja tal-poplu l-elf proposta ta' dan il-pjan isiru elf kisba ġdida għal pajjiżna. U jiġri x'jiġri jinqala' kemm jinqalawx fuq livell internazzjonali mussemmu l-lura minn dik il-kelma illi tajt l-poplu taħna. Dal-pjan, semwet uħf l Naturalment, issa, dini u koll okkazjoni uħra biex tkunu tistaw intom il-medzi tal-medja tamlu d-domandi ta kollha kolla, wall nistawna d naddussa għal-parti tal-mistoqsijiet. Grazzi. Bon Zewċ mistoqsija dwar zewċ setturi differenti. L-ewel mistoqsija dwar is settur ta' s L-Ministru Ġowet Jenabela mal-medja kien li illi sejressa pjani f'dak li rigwarda l ispar sanluqa u l ispar karin grek u il-kabinet, Jekk dawn il-pjani resqux u il-kabinet, jekk le meta sejkunu għet jersqu u ddim il-kabinet, jek jiva. ġew, u ddim il-kabinet xkienet id-diskussjoni dwar, dwar, dawn il-pjani u lejn li ma tip ta' proġett qed inħarsu. It-tieni mistoqsija dwar lo li tal e, ta em, qal, ta l tal ħajja il L-iskema ta' stabilità il-gvern qal li l-iskema tal-istabilità u kol fid-dawl ta' ċifri tal ennesso e, waslet biex e, e, ken, stabilita' E, stabilita ġiet stabbilita, insomma, kien hemm stabilità fil-prezzijiet fil, fil ma baqgħux jolew il-gvern jgħat jikkonsidra fil-dawl ta' rizultati sissa li fizzxu li ġejjin jestendi din l-iskema per eżempju għal prodotti uħrajn? Grazie Albert. il pjanta s-saxħal dak li jirigwardja St. Luke's u Keringrek Grek ma jgħafx maħħom. Diskussjoni fil-kabinet ta' trittit kompla, pero diskussjoni miħxu wahda li għat waqfet biex naħti eżempju ta' fejn nixtiq li verament nixħtu l-enfasi ta' għana jgħaf il-qasam ta' s-sakha mentali. U emmek il-qajt bi pjaċir itħabbira il-li għamil il-Ministru Għowet jenna għabela dwar l-strategija fuq il-qasam ta' s U di sajret natural met għara li tħadditna ma l-esperti fis settur settura li nemmen ħafna il l-vizjoni fi tul u għanka intermedjarja ta' s fdan il t tkun n-infas lajt fit ma l-professjonisti fis settur x-qetna raw fi s mentali. L-importanza tal-isptar akut, ta' kura akuta u li dik il-unit dak l isptar dit ta' kura ta' saħħa mentali fuq livella kut, ikun jifforma parti mill-isptar ta' kura akuta ġewwa pajizna, jiġifieri mater dej. Waliex dan? Il-ħsieb warajħ. il ħsib il l-kura ta' saħħa mentali, kull kundizzjoni ta' saħħa mentali tiġi integrata daqs li kwalunkwe kundizzjoni oħra u ma tiġix segregata daqs li kieku hija xi ħaġa eċċezzjonali. Dik hija punt illi l-esperti fil-qasam ta' s-saxha mentali jenfasizzaw ħafna dwaru u jena kontent li dik il-vizjoni li jumma jemnu fija sen kunu edin na' U koll, naturalment jem li bħalissa jinsabu għaddejien fil sbtar Monte Armeli u għemmek li ġit-spiegata li l l-ħtieġa li kollok sbtar ta' kura ta' s mentali fuq livell akut, imbatu kollok l-importanti fermu fejn iddu nimbuttaw ħafna iżiet il-xol ta' li diġa il-livell ta' kura fil-komunita. Xinu ma' rizultati li kellna sissa bil-inizjattiva bil bil il l-kura ta' s-saxha mentali lejn il-komunita. fis fisser, il l maġoranza assoluta ta' persuni li talbu għal assistenza medika fil-ċentri tal-komuni li trattaw għas-saxħa mentali. Ma kellhomx l-ħtieġa li ġuri feruti lejn l-isptar. Dik kien li għaxi ħaġa pozittiva ferm. Jiġifieri l-evoluzzjoni l kura tas-saħħa mentali minn dak li kien jiġri tradizjonalment li persuna tidħol fl-Isptar Monte Carmeli u tiddewwa hemmhekk għall-aktar perjodu possibbli llum, imxejna għal strateġija bil-kontra li sa fejn huwa possibbli l-kura tinanta fil-komunità, imbagħad ukoll għal dawk il-persuni li jkunu jeħtieġu l-kura fl-Isptar ta' s li mentali ġewa Mount Carmel u koll jinżammu għemmek għall-inqas periodu possibli u jiġu reintegrati l-għura fil-komunita. Iġi fil dan huwa settur illi meta naraw numri ta' wara l-pandemija li kollu gżita ta' 25% fil-kazijiet akuti. E, Miex maħniex għet nitkelmu fuq settur li nistaw noħduħ bċi leġerezza, għanzi huwa settur illi għedin noħduħ b-serjeta. Gbira settur li jena personalment natieħ, importanza kbira meta tismaw koll l-esperti li jajdu l-ek li kollok. mal 140000 persona f'dan il-pajis li se jiġu impattati minn episodi ta' saħħa mentali li ta' ċertu gravita, ifisser kem iridu nipqawna natu importanza massima l-dan il-settur, pero ninsab sodisfat bil-rata ta' twetti l-għati s-sirf dan il-settur l-istess. Se jinkluk karin grek, eventualment se jinkunu għadin nħabru xinija il-vizjon li għanna min dawn l-isptarijiet, ċertament se tkun vizjoni mnebħa mill-li l-aqwa kura l-pazzienti kolla f'dan il-pajis u tinaqqatu kollu bat-min inizjativi bħal l-investiment psaħtu fil-kura primarja għaliex nitkellmu dwar komunitajiet b'saħħithom inaugurajna ċentru ta' Birkirkara, inaugurajna ċentru ta' ħal-ormi, il-wed elettorali ta' bereċ f'kull lokalita' madwar dwar il-pajis li t-tġi f'din il-leġizlatura, u għemmek fej u dwar servizz ta' kura holistika, l-investiment li ridu namlu f'il-CDAJU u koll nemmen il huwa importanti fenn biex natu l-akwa trattamentu koll li t-fall ta' għana. tkellem bot holistiku naturalment koll il-Ministru jkollu l-opportunita' il-linji di aktar dettalji dwar St. Luke's u Kering Grek. Saqsejtni u kold war l iskema stabilta. Kontrarja għal tal-dak l-ħalħatti u neċiet. Sodisfatti li l-inflazzjoni fil dakli li rigwardja li kell, fil-wat li numru ta' xurri li direzzjoni kontra l-dak li kienet jiġri fl-Unjoni Ewropeja. Xieġifiri, iġifiri kellek situazzjoni fejn fl-Unjoni Ewropeja l-inflazzjoni fis settur tal-li kienet et-tonqos. da kienet et-titla. Jiġifieri nexxin nażommu l-inflazzjoni l-isfer f'dan il-pajjiż bis-saħħa ta' miżuri diretti il għamel il-gvern fosthom fis-settur tal-enerġija, tal-fuels, tal-gass, tal-ilma. Però fejn jidħol li kell fejn l allura naturalment settur li huwa liberalizzat, fejn jidħol l-importaturi u s-supermarkets kellek prezziet li kienu jitilgħu bil-kontra. Għamilna dak l-ħadd ieħor għalilna ma' mistiex nagħmlu, għal tmissux is-suq liberu, l-na bil-limitazzjonijiet tal-kompetizzjoni u tal-liġijiet li jem fissieħ ma t-istowx tamluwa, jem minna li nistow namluwa, tħadditna ma l-importatori, tħadditna ma s supermarkets, u daħħalna fissieħ skema li uffrit stabilta' sal-budget liġej ġej U mux biss uffrit stabilita' ma r li t-kellim dwaru għaktar qabel, ta' 15% fuq dak li kien il-prezz rakkomandat. Skema li l-lumet nitkelmu fuq 500 negozju li daħal fi, fil-wakt li fil-bidu u koll li xettiċi bis soltu kritika taħħom u għallu daħaltu bis li s-sidin ta' supermarkets il-gbar u l-limi tajtu għal jom, jow s għom, maħħom wasalna biftajn bil-miktub li wasal għal-pat soċjali, imbat fdi l skema daħlu u s-sidin tal-ħwienet tal-merċa, tajni jom inċenti jifu ta' 125 euro fi xxar, sabiċi kunu jistaw jamlu tajja pat-telf li kunu edin, Ed nisofru l mal 500 negozju parteċipi, 450 prodott essenziali, tali l skema se tuħodna sal-budget li l-ġej, imbat uħet jirrevedi s-situazzjoni. Da però li tara, tna ta' 1.1% fil-inflazzjoni fil fuq li kell, ija xaħġa li verament ninsab sodisfat naturalment uħet, aħna qatman iħdu għamilna bizzejiet, uħet jara xitkun tkun is situazzjoni u jekk kene kenem ta' revizjoni, bis li nistanajt li għasanna nitkelmu fuq 450 prodott bis salberta għalix li gbar effetta l iskema fil-verita jmull li l-immin dak li fil-pazzo li iħluqna price war. Minkin għati immaġina li tuħluq price war bej s sedin ta' supermarkets maġuri konna nafu li sejna imma ħadmet ezzattament kif antiċipajna pajna fil-wakt li għandek 450 prodott li jumma direttament parti mill-iskema, ma mbaħt għandek ġlieda tal-prezzijiet min sejraħħas l-aktar fuq prodotti joħrajn u dik nemmen illi kien l maġġuri u koll ta' dillis ma l-ħolqot din il-kompetizjoni ta' min joffri prezzijiet laqwa lil-klienti u naturalment jenna xilu jattir om liħ. Grazie. Klaudia Kaleja, Times of Malta. Bonġu Klaudia. Dalla ħar smajna li mtneħa rekwizit ta' lingwa maltija fuq il national airline Meta da' rekwizit ba' f-setturi per eżempju ta' s-saxħa. Komment fuq da' please. Grazie l li nipretendi huwa il meta fil-linja nazzjonali tal-ajru jkun hemm kru li kapaċi jitkellem bil-lingwa Maltija tajt direzzjoni ċara lil kumpanija x'qed nistenna minna u ġejta assigurat li dak ir-rekwiżit se jkun qed jiġi mill-ħuq. Issa murft kważi kważi li limmin jekk jiena xi ħadd bniedem li nħaddan il-lingwa Maltija bi kburija. li nitkellem il-lingwa Maltija bħala l-lingwa tiegħi xi dejjaqni. Pereżempju tmur tinawgura proġett anka tal-Gvern u ma jkollok sinjali bil-lingwa maltija, sinjali bil-lingwa ingliza biss. U emmek u koll t-kellimt principal Permanent Secretary biex jiġi zgurat li f'dawn il-proġetti u koll tintuża il-lingwa maltija, ejja nivvalorizzaw u nissalva lingwa li tatina identità entita ta' U messaċ il-li ma naqafx najdu, ejja namlu da' kollu li huwa meħtieġ biex il-lingwa maltija Nis-salva gwardija u għan kunu gburin bieħan un-wessaw kem nistaw l-użu taħħafost il-popolazzjoni taħna. Bonġu, Prim-Ministru. Bonġu, bonġu, Kate. Zoċ mis-sosijiet, n punt min dak li s-sassik fuqo Albert, St. Luke's Karen Grek, l-isptar taħwdex, li kienimwiet state of the art, s ġdijt. Il-gvern id-deċidix se jgħamil b'dak li suppos kellu jisir. Uh, tini mis-soqsija um, semmejtilna l-achievements sa dal-gvern, dak, dak li kiseb. Kien hemm xi ħaġa f'daw is-sentejn li tħoss il-gvern seta' jagħmel aħjar uh, li forsi żbalja fiha jew ma mexiex uh, bl-aħjar mod possibbli. Um, u l-aħħar mistoqsija uh, tin is Ma, orej, right, dak <coughs> <coughs> Grazie, Kert. Għawdex biz biz nsemmi l-kustjoni tal-introduzzjoni tal-serviz tal emmaraj li jaxi ħaġa importanti ferm għal-lawċin. Naturalment għadna għaddejjien f-diskussjoni ninsewx ninsew xo koll il-li jem ministru tal-saxħa ġdijt għaddejjien f'diskussjoni u koll u nitkellem dwar prinċipju u koll li tal-limna minnu mill lezzjonijiet tal-passat fej jidħol il-qasam tal-kura tas saxħa partikolarment fl investiment infrastrutturali. Għedinna raw li l-stakeholders kollha. U għallura fost uħrajn il-komunità medika tkun involuta fil-diskussjonijiet. Għalix nemmen illi il-vizjoni tal-gvern titkun għallinijata mal-vizjoni tal professjonisti Xaħġa li semmej ta' minima ta' uġibti domanda dwar St. Keringrek u imxejt għal-kura ta' s-saxħa mentali, kem kienet utli diskussjonijiet, kem u utli li għati mal psikijatri, psikologi, ma' nursis li għadmu f'dan il-settur. Għalix l-għu net dimensjoni unika ta' sitwazzjoni situazzjoni kif tkun on gram. bat li jgħinuk li t-fassal il-vizjoni dwar, għallaw ċin nista' n l rasom illi l-isptar ta' se jibqa' sejb ta' priorita' għalina bla' u investiment fiħ kif jixir il-om. Saqsejtni dwar seta sar differenti f'dal aħħar sentejn. Nsemmi żewġ episodji. L-ewwel l-inkjesta Sofija. L-inkjesta Sofija fejn nemmen li stajt ta' ġi xejt aktar bħala missier milli bħala xi ħadd li kondixxiplinat aktar lejn il-prinċipji legali. Tkellem dwar diġa fil-Parlament u anke barra mill-Parlament, però nixtieq intennija il-lum, Però minn dak l-esperjenza nemmen li tallimna ħafna u l-ħareċ minna u kollu ma affarijiet is-sejħa l-ġustizja li kont konsistenti dwar sa mill-ewwel ġurnata nkama mal-ġenituri ta' ġampol. Paul. Dik il-sejħa l-ġustizja saret f'żewġ fora fl-inkjesta maġisterjali fejn imbagħad u ħames persuni biex jiġbu l-akkużi qudiem il-qrati tagħna. L-istess imbagħad fl-inkjesta pubblika fejn illum il-ġurnata għaddej imbritmu progress b'saħħtu fl-implementazzjoni, ġifiret niltaqgħu ta' kull ġimgħa fuq li bvel ta' sottokumitat tal-kabinet dil-ġimma t-għajna u koll, jġifiri ija ħidma li missa taqtaqat, tal-taqaw ta' kull ġimma biex unwet il-reformi il-li ġew suġġeriti fl-inkjesta publika, ma dwar 39 proposta u jistajku l-indahlu uħrajn u koll U jekk kien semmi xaħġ il-li mux bizzejiet, mux dajem konsultajna bizzejiet, fis sens il-li u l-qoddim għabbozzet tal ġijiet bil-28 biex nati eżempju minnom illi strategikament, ki kullum kellna nerġaw nġu fl-istess situazzjoni rridu u leġizlazzjoni simili l-qoddim, nejt illi nadottaw strategija differenti, kif għamilnaw koll f'dawla ħarxur, illi weħet in proċess ta' konsultazzjoni publika li idum miftuħ għan numru ta' t -smang da kollu li għandu xiejt il-poplu, bat naturalment kun f'għada illi tevalwa s sottomissjonijiet kolla. Illi daħlu strategija li ħaddimnija fuq li ġijiet uħrajn illi proponejna għal-konsultazzjoni tal-publiku u nemmen illi mataj kollog dil-konverzazzjoni u dialogu frank sinċiru għonest ma l-publiku u rizultat finali ku aħjar. Neil Millorizont, onorevoli Prime Minister, issa li għaddew xarrej me minn dot neddit l-iskema stabilta fejrajna li kienem roħsu stabilta, partikolarment fil-kategorija ta' li kell. F'dan il-rigward fejn tħoss li aħna meċin u kem tħoss li mizuri bħal dawn u importanti u għandit nimistoqsija u koll bħal kull pajis, pajisna intlaqat minn diversi sfidi internazjonalment, minn kħed għan kollu pajisna rinaxxi lu fil-qoċċata ta' fitx ratings em, li ikkonfermat il-rating ta' i plas f-pajizna l-dnessena u koll bis prospetti stabli għal-pajiz. F'dan il kontest kienent għalu koll li l-ekonomija ta' Maltija fil-sentajni l-ġajin mistennijat ikber brata ta' 4 fil-mija fejn tar l-ekonomija se tikber l-aktar u se jkollna differenti forsi mill-li bħalissa? Grazzi, għalix kienet importanti stabilita. L-ewel għalix skussjajna l alix, mentalita ta' dak li jahzbu jew di li jahjartu għod bil-status quo, iġifiri bil-kif aħna. Skussjajna l mentalita ta' li il-facilita ija dik li tamel dak li tradizjonal dejjem sar, smajna l-karba tal-poplu, il-poplu kienet jitkellem b ċar. Naprezzaw il-ħidma tal-gvern liżam l-inflazzjoni baxxa fej jitħol il-settur tal-enerġija, peron dek da settur partikolari fej kienu għet pattati l-iktar dak li jifilħu l-inqas finanzjarjament illi jrit jġin dirizzat. Kullħat l-esperti kolla għalulna, t-missux s-suk miftuħ, t-missux s-suk liberu għalix uħol u krizi. Memmentuġ dak. Min dakin li xlomt l inizjattiva Għaddid d samta samtam għal-Ministru Silvio Xkembri fost l-oħrajn, fimt l-sfidi xkienu, fimt l limitazzjonijiet tal-liġi xkienu, pero għattiritna irdu nazlu. Jow inħallu il limitazzjonijiet legali jillimitawna u ma, jow inħallu il-rieda b saxhet tal-inaħad għannis, t-meċxina jih, lazla kiena ċara lija, li nimxu fuq inaħad għannis. Ma sforzajna l ħat ġibna l-kulħat madwar il-mejda ta' dialogu, ġibna l-importaturi, l-spiegħajni l illi gvern fl qel ta' pandemija għamil sentaj u nofs jgħin l-kulħat, biex sajna nżommu n negozju kolla fuq sajom. L-dawk illi imesċu supermarkets edni l l-istess klim. Il-gvern bissaxħa tal-inizjattivi bissaxħetom li ta' waqt il-pandemija zamd l-kulħat ta' d-dej. Issu għal-moment li jintomu kol ta' tul-bicċa ta' kom biex poplu U kien għalek li irna xinna naslu għal-Pat għal Istoriku. Jġifiri li kullħat fjem li rritjati l-parti tijaw, kullħat fjem li rridu l nies f'dan il-moment partikolari, u sodisfatti li dak li morna liħ kienet inizjattiva illi ħadmet jġifiri, li l-in mill-inizjattiva n-nifissa jina li jgħu għal-prinċipju għaraja. Il-prinċipju il-li l-gvern irritu kun sensittiv għal-realtajiet tan Mux li tkun indifferenti għal-realtajiet tan-nis. Mux li tajt ma nistana meċxajn dwar il-realtajiet tan-nis. Iva, il-gvern li tik l-autori ta' għal-saxħa. Illi tista ta' ħafna inizjattivi biex il-saxħax il-realtajiet u l-aspettattivi tan-nis u l-skema Stabbilta nemmen li kienet tiġborġu fija. Dawk l-elementi kolla illi għadni kif tħaddid dwarom. Imbaħt, dak joħodni u kważi kważi naqdus fiq mal t-tini domandatijak. L-sfid internazjonali ma naqsuqat. Kellek pandemija, ħaġa illi ġitu ma kellu kontrolħat fuq, għambad gwerra fi frar tal-2022, l-istess fi s-7 ottobru li għadda, konsekwenzi kienu sfidi gbar fi s-settur tal-loġistika, prezzijiet tal-enerġija l-esplodew il-fuq, pajizna ma għadċassal dawk il-rejaltajiet, pajizna reħagġiċa u reagisġa b mott aggressif konna dak il-pajis uniku il-li zammejna l-prezzijiet tal-enerġija konsistentement stabli għadne din namluwekku ekku se kol emmektajna ekku ukoll tajna fiduċja. U dik il-fiduċja fissret illi wasal aktar investiment diret barra nilej pajizna. Dik il-fiduċja fissret il-li aktar investituri maltin komplew jinvestu ġewa pajizna. U dik il-fiduċja u dik l stabilita l-offrejna fissret attività ekonomika akbar, fisret aktar ħol intaġit, imbaħt bħala gvern, nemmen li kon naqlin li dak il-ġit li nħoloq, rajna li joħloq il-kulħat. U il-sucċess semmek, nemmen li ma tistiċ titkellem dwar tkabbir ekonomiku, ta' 6.9%, imma baħt, dak il-tkabbir ekonomiku, ma joħloq ġit li jilħa il-kulħat. Wemmek fej il-gvern għal buħra, li jara il dak il-ġit, jissarraf f-pensjoni Għamilna sena wara sena f'da laħħar snin zidiet u tajna zidiet bla preċedent fil-qasam tal pensjonijiet tajna l-akbar zida fil-Children's Allowance, tajna wessajna l-in-work benefit, dak metan ti toħloq il-ġit. Issa xetna ra l-qoddim, saqsejtni domanda tajba, fejt tara tkabbir ekonomiku jiġi fil firri sejb tkabbir ekonomiku li jiffoka fuq il-massata n-numri, jew li jiffoka ktar fuq il-setturi ta' kualita'. Inna t-kun taħlita ta' t il-bilanċ bejn dak is setturi li tradizjonalment id-dew li l-pajis sew. Iġveret nitkelmu settur ta' turizmu. Il-numri il-massa kritika jgħam meħtieġa, Il-numri li kanna s-sana laddit u ma soddisfaċenti immens. Imman bat irridu morru mis li turizmu ta' kwalità, għalija risposta jgħaċara li jgħa iva. Pero irridu proġetti ġoddemmek, irridu proġetti li jkunu jirrispetta u l-prinċipju ta' sostenibilita' u l-qima li għal qasam ambientali. Pero fl-istess waqt u rridu jkunu proġetti tal-għola level biex ġibu turisti ta' kwalità. Jġifiri ma nistawx nitkelmu li rridu, ma rridux nżidu zjat il-numri, pero fl-istess waqt ma rridux nżidu l-kwalità ta' turisti, u rridu nżidu l-kwalità ta' turisti minna ma nżidu l-kwalità tal prodott U għalek nemmen li jemmek irriti kollok strategija li tifem dawn ir realtajiet u li timbotti iżjed ukoll lejn il-kwalità. Setturi tradizzjonali nsemmi l-kostruzzjoni li jiena qatt ma kont wieħed li ngħid il-pajjiż jista' jwarra bis-settur tal-kostruzzjoni, però lqas aħna dipendenti fuq. Ġifieri għandek 7 tal-ekonomija tagħna dipendenti fuq is-settur tal-kostruzzjoni bis kontrarjament tal-kif kienet fil-passat li kienet ferm aktar dipendenti, hemm hemmhekk ukoll qegħdin naraw li jkollna regolamentazzjoni aktar stretta biex l-standards dejjem ikunu jistgħu jibqgħu setturi ġodda bħal l għandek qasam tal-drons, għandek tal asam tal-farmaceutikal, asam tal avjazzjoni setturi tradizzjonali setturi, uħrajn nemmen li jiġu amalgamati fl-imkien u l-prospetti ta' tkabbir ekonomiku f u ma zbiħimmens ma nejduxin tajdu l istatistika tal-lum u ffiduċju s dwar il ġejjini Dwar id-difiża Ewropea, illum f'artiklu u Times għaltlek li mhux biss kont ipokrita, ma saħan sitra perikolus. Xi twieġeb għal dan se tibqa' kont toħodha kontra s-soċjalisti Ewropej? Grazzi. Meta kien hemm il-ħtieġa li nkunu ħadna pożizzjonijiet differenti kontra s-soċjalisti Ewropej, ħadnija. Taf x'qatt ma ħadna pożizzjonijiet kontra aħna kontra Malta. U ma nistax ngħidha għall parlamentari Ewropej tal-Partit Nazzjonalista x'dak huwa wkoll konsistenti, konsistenti kontra Malta jenħat pozizjoni ċara ħafna qabel il-vot tal-aħħar Kunsill Ewropew. Konċar illi jekk is-salva dwar in-neutralità ta' pajjiżna u dwar in-non allinejament ta' pajjiżna li joħorġu mill-Kostituzzjoni mistiġu rispettati, Jemma ma kont se illi nappoġġja l-bqija tal-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew. Issa kellek il kapta l oppożizzjoni li fil-Parlament tal tal għal qalilna illi dik kienet salvagwardja li mux ġib tajjena imma ġabal partit Nazjonalista fl-2004. Tajjeb infakkar li jesponent jew l tal-Partit Nazjonalista. Il-lom snin jajdulna li l-prinċipji tal-neutralita u mantikwati ġol ta' għana u li wasal il-moment li nibdew ikolna revizjoni ta' dal-prinċipji tal-neutralita u ta' non l-nejament. Atmadnija pala partit Laburista di jemkin il-partit nazjonalista fa it misna mil-nekku koll. U għalekku koll illi fil-moment Level Five, 15, illi fuq livell tekniku propju fl-axħar sijat qabel beda l-Kunsill Ewropew. Irnexin għan daħlu zewt salvaguardji ċari. 5, paragrafu 5 paragrafu 19, fejn inad mot mill iktar ċar illi il-bqija tal konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew kienu bla preġudizzju u brispet sħiħ għal-salvaguardji li jem ta' kull stat membru iħor u kienet ċara illi dak-izzab salvaguardji kienu għet jirreferu għal-pajizna, għal-politika tad-difiza, għal-politika Tal, tal non alinejamentu tal-neutralita kien f'dak il-moment li d -dahlu, -dahlu f u d-daħlu f'zewċ partijiet speċifiċi fil-parti tal-Ukrajina u fil-parti tal-difiza biex jinkun ċert doppjament li jkunu joddu għal-dawk iż-zewċ istanzi, emme ku ma ma noġezzjonaw xalpija tal-konklużjoni tal-Konsil -tal -tal Ewropew. Iġi firri gburiva illi il-prinċipji il-salvaguardja bis-saxħa Pero mbagħad nitkellem fuq prinċipju li jmur lil iktar minn hekk u għamiltu wkoll fl-intervent li kellna fl-ewwel parti ta' dak il-Kunsill mal-President tal-Parlament Ewropew. l in mill-obbligi kostituzzjonali ta' nis qed nitkellem, qed nitkellem fuq il-prinċipju tal-paċi u tan-newtralità u fuq il-paċi aktar. Hemm min qed jitkellem fuq il-paċi. Ftit ħafna, aħna konna minn tal-bidu nett li tkellimna bis-saħħa fuq l-importanza tal-paċi fil-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja. Konna minn tal-bidu. U konna minn tal-bidu net, jek mux uniċi u għal-bidu izolati u koll. Li tkellimna dwar l-importanza tal-paċi fit-tensjonijiet u l-gwerra fil-medda ta' Gaza. Dakinar, kullħat kien kontra. Dakinar kien emmi mar jġri l-Izrael. Bix jgħati l-appoċ tija għal dakil li ġaraf. Titfti, ted innaraw, il-situazzjoni jgħadat imbidel għal laħares muxek, għax għara 32 palestinjan innoċenti il-li safa mejjet jgħu mejta u tfal u nisa l-limietu għara 1400 izraelit il-limitu fil-7 ottobru u fil-ġimta wara, naħseb, għalla ħarres muxkulħat għal-linja għal-linja għal-dwar dik il-pozizjoni. Sfortunatament rajna, il-li kon nizolati, maqburi, il-li kon vuċi soda minn kajja. Id-daqstana, ċari, il-li l-importanza tal paċi t-tibqa. Emmek, aħna maħniġ pajis il-li u għafavull l-industrija tal-armi, ma nemminx il-li t-kabbir ekonomiku ewropew għandu jkun imdawwar ma l-industrija tal-armamenti, jizdan du jkun imsejjes ma tal paċi Bonġu, Preministru. ministru Semmejt u enkajt ħafna għedet imwet għaw ħrajn li għedet fuqhom. xol fuqom. Forsi ma nafx xtejdi rratata ta' implementazzjoni tal-proposti fil-manifest elettorali Malta fl-imkien, xitwetta sa' u for u forsi xinu għadak li jixpruna t-kellin pafna pen biex ikomplu jitwet u l-proposti kolla, xinu għadak li r li jitwet u kolla. Rrida li naħdmu, li naħdmu għal tal-poplu li tara il-kualita tal-ħajja, tal-liċ fost il soċietatana til alfuq jina lija, ktejd li xie motivani ta' kuljum jum inkeja li progress ta' soċjeta minn dak tal-aktar dajfa fosta. U li kollok budget bħallakħar wieħet u għanka ta' qablu u għrajn preċedenti, li jiffukaw fuq il-qasam soċjali, nemmen il-li il-valuri ta' dan il-gvern, il-valuri soċjali, il-valuri li jemmen fil-mobilita soċjali, il-valuri il-li tlaqt minn fejt tlaqt għandu jkollok l-istess opportunita fil-ħajja il-li ta' fuq Naturalment ma' nistawx ninsew koll il-middle class, il-li tradizjonalment t-forma il-sinsla koll ta' soċjeta kienet jinnajt il-li dal-gvern mill l-2013 il-qoddi min n u middle class ġdida fejn irridu nipqaw nifuqaw u koll fuqa anka fl-inċentivi illi natu, meta nitkelmu fuq rata ta', ta implementazzjoni tal-mizuri tal-manifest elettorali li din nitkelmu ta' 50% ta' xol, jieġi firi fuq dawk l-elf proposta, u ija wahda b'saħħiet hemmhekk qed nitkellmu fuq proposti li huma mwettqin kollha jew oħrajn illi qegħdin fi proċess li huwa ongoing, jiġifier jekk insemmi waħda minnhom biex nagħti eżempju ta' dak il-miżuri li huma ongoing hija il-miżura ta' introduzzjoni ta' otja ta' xar euro lil first time buyers hija ongoing għaliex qed nitkellmu fuq 1 euro fis-sena fuq medda ta' xar snin, jiġifier waqt li l-miżura hija implementata, però fl-istess waqt hija waħda ongoing. Enfasi naturalment tibqgħu kol fuq il-proġetti ambjentali, proġetti ta' Project Green, proġetti ta' s-saxħa u nemmen u nemmenu koll emmek li jem rida u hidma b-saxħita kabinet ta' Ministri u segretarju Parlamentali li t-jaħdem mod b-saxħtu sodisfat xafna bil-mod vibranti kif nejt edin nemmen li edin naħdmu f-da l-axxar xur u koll nipqaw viċin innis nisimaw xinu ma l isfidi u realtajiet ta' taħħon pero nemmen li nistaw nipqaw nkunu gvern il-li jibqaj wassal għas soluzzjonijiet li jħtiju l dan il-pajis.